Cannonball, dan l-isem ta' programm televiżiv tal-lob fl-ilma ġdid tal-istazzjon ITV, programm li se jinġibed f'pajjiżna. Is-sit magħżul għal dan se jkunu l-Malta Film Studios fil-Kalkara, li fl-aħħar snin reġgħu ħadu l-ħajja u kienu post ta' attività mill-isbaħ fil-produzzjoni tal-films. L-istudios tal-Kalkara fil-fatt se jkunu l-post ewlieni fejn se jsir il-lob tal-ilma f'dan il-programm li għalih infetħu l-applikazzjonijiet fir-Renju Unit. Dawn qed isejħu għal nies kuraġġużi u avventurużi imma mingħajr il-bżonn ta' xi abilità partikolari fl-atletika jew fl-hawn, bilgħal li jieħdu sehem f'dan il-programm simpatiku. Intant id-deskrizzjoni tal-post, f'dan il-każ pajjiżna, hija din: a stunning Mediterranean location. B'reazzjoni għal dan il-Ministru Edward Damit Lewis innota kif l-2017 bdiet fuq nota tajba ħafna b'għadd ta' produzzjonijiet waħda wara l-oħra b'industrija li qed tiġġenera miljuni ta' euro fl-ekonomija tagħna f'perjodu qasir. Dan minbarra li kull episodju ta' dan il-programm se jservi ta' riklam għal pajjiżna. Minnaħa tiegħu il-Kummissarju tal-Films Engelbert Grech żied jgħid li l-idea li l-industrija ma tifukax biss fuq films imma anke televiżjoni qed tħalli l-frott. Produzzjonijiet li minbarra l-investiment iġibu lejn pajjiżna aktar xogħol għal Maltin.